Wara sagħtejn diskors tal-Prim Ministru Muscat, li segwew sagħtejn oħra ta' diskors tal-Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna, pajjiżna kien bla pjan u baqa bla pjan għal-futur. Hekk qal il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija f'kummenti lill-ġurnalisti. Grazzi tal-li ġejtu, għamilna sagħtejn nisimgħu l-Prim Ministru llum. Il-bieraħ jiena kritikajt kif kellna Gvern bla pjan u wara sagħtejn illum bqajna mingħajr pjan. Muscat wera li huwa kkakmat mal-istatistika u mal-kejl tal-GDP iżda jinsab maqtuħ mir-realtà li qed jaffaċċjaw il-familji. Huwa kritika lil kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija għaliex wassal il-vuċi tan-nies. Ma jagħtix eżempji ta' nies, ta' persuni, ta' umani, ta' individwi, imma jestrapola mill-istatistika numri fittizji illi ma jirriflettux ir-realtà u l-polz ta' dak li qed tħoss in-nies. Muscat ikkonferma li dan il-budget mhux se jsolvi l-problemi li ħoloq huwa stess bl-effetti negattivi ta' ekonomija li qed tikber bil-popolazzjoni u mhux bil-produzzjoni. Dan il-modell ekonomiku qed iħalli effett negattiv fuq il-prezzijiet tal-kirjiet, il-proprjetà, it-traffiku, l-infrastruttura u l-ambjent fost oħrajn u reputazzjoni ħażina bil-kontijiet sigriti fil-Panama. U llum f'sagħtejn sħaħ ma smajniex imqar proposta waħda kif il-Gvern jaħseb jippjana jew jara illi dawn ħansolvuhom. L-edukazzjoni u dak illi t-tfal tagħna jridu jimmiraw għal għada. Imkien ma smajna proposti illi Malta ta' għada l-ġenerazzjonijiet tal-futur il-legat illi semma il-Prim Ministru x'sa jkun. Dan huwa budget ta' treats for the boys u tricks for the people. Is-surplus qed igawduh biss il-Gvern u l-persuni li ġew appuntati f'positions of trust għaliex lill-familji ħolqilhom deficit fil-budget tagħhom.